Deuteronomy 18 vers 13. Kun blaħtija qudiem il-mulej Alla tiegħek. Għax dawn il-ġnus li jartom se tieħu taħt idejk jisimgħu minn dawk li jagħmlu l-magħmul u minn dawk li jobsru iżda l-mulej Alla tiegħek. Lilek ma jħallikx tagħmel hekk. Il-mulej Alla tiegħek għajjimlek profeta bħali minn fostok, minn ħutek, isimgħu lilu. Dak kollu dan skont dak kollu li inti xtaqt mill-mulej Alla tiegħek f'Ħoreb f'nar il-laqa billi qed tħallinix nerġa' nisma' leħen il-mulej Alla tiegħi lanqas tħallini nara iżjed dan in-nar kbir li m'ammutx. U l-mulej qal li sewwa tkellmu. Inqajmilhom profeta minn fost ħuthom bħalek u nqiegħed kliemi f'ommu u jgħidilhom dak kollu li nordnalu. U jiġri li kull min ma jismax kliemi li hu jitkellem f'ismi jien nitolbu kont ta' dan. Iżda l-profeta li bi preżunzjoni jitkellem kliem f'ismi u li jien ma ordnajtlux li jitkellem jew jitkellem f'isem Allat oħra, dak il-profeta għandu jmut. U jekk tgħid f'qalbek kif inkunu nafu il-kelma lil mulej ma qaliex. Meta profeta jitkellem f'isem il-mulej u l-ħaġa ma ssirx u ma tiġrix, dik tkun il-ħaġa li l-mulej ma qaliex. Il-profeta jkun qala bi preżunzjoni. La tibżax minnu. Amen. Tajb, smajtu il-qari dal-għodu kif Musa fi minnhom l-Iżraeliti qalilhom li għad jasal żmien illi Alla jqajmilkom minn ħudkom stess, ġifieri xi ħadd ludi, li jkun profeta bħali però akbar minni. U il-poplu ludi matul is-sekli eġib dik it-tama illi għad jidher il-profeta. Meta infatti Ġwan il-Battista beda jgħammet fi xmara Ġurdan u n-nies bdiet sejra għandu, kien n-nies li saqsaw inti dak il-profeta, u ċoħe dak il-profeta li Mose bassar illi kellu jidher. Meta nikkonsidraw illi il-dinjità, l-status uniku li kellu Mose fil-ħsieb tal-Lut, Mose kien il-profeta l-kbir. Kien ħafna profeti li ġew qablu u warajh, speċjalment warajh kien profeti kbar bħal Eżekjel, Iżajja, Ġeremija, li wkoll ħallewna il-kitbiet tagħhom, però bħal Mose il-Bibja nfisha tgħidilna illi qatt ma qam iżjed profeta f'Iżrael bħal Mose li l-mulej kien jafu wiċċ imwiċċ. Ħadd ma kien bħalu f'dawk l-eliem u l-ġubijiet kollha li l-mulej bagħtu jagħmel fl-art tal-Eġittu kontra l-Farun, kontra l-qaddejja tiegħu kollha u kontra l-art tiegħu kollha. U lanqas ħadd ma kien bħalu f'dik lik qawwija u f'dawk il-ħwejġ kollha ta' biża' kbir li Mose għamel quddiem għajnejn Iżrael kollu. Mose kellu status għalih fil-opinjoni, fil-fema tal-Lut. Infatti darba minnhom Ġesu diskursata li kellu mal-Lut huma spiċċaw biex qalulu aħna dixxipli ta' Mose. U nieqfu hemmhekk. Il għaliex qabba minn Mose ma hebx. Però Mose nnifsu dinja l-interessanti, Mose nnifsu ovvjament imnebbaħ minn Alla bassar illi warajh kellu jqum profeta akbar minnu. Jixbħu f'ċertu sens, però wisq superjuri għalih, wisq superjuri għalih. Il-Knisja Bikrija, l-Apostli nfushom, għarfu illi dik il-profezija seħħet f'Ġesu ta' Nazaret. Pietru meta fejjaq wieħed maħtub, wieħed li ma setax jimxi fejqu, għallu f'isem Ġesu Kristu u jimxi u dak għabet jabbes u jifraħ u jigglorifika lill-Alla u ġabru n-nies u xġara dan dejjem nafuha hekk jittallab u issa kif fieq u Pietru ħatta fl-okkażjoni u għalilhom li bil-fidi fl-isem tiegħu dar raġel li intom tarawh u tafuh kien imsaħħaħ u issa jinsab b'saħħtu qudiemkom. Għax Mose ikompli jgħidilhom, Mose qal lill-missirijiet il-mulej Alla tagħkom qajmilkom profeta minn ħudkom bħali, isimgħuh f'kull ma jgħidilkom. U hekk għad jiġri.
li kull ruħ li ma tismax lil dak il-profeta tinqered minn fost il-poplu. Mela Pietru speċifikament qed jgħid li dak li Mosè ħabbar fid-Deuteronomju 18 issa seħħ Ġesu Kristu. Ġesu huwa dak il-profeta kbir li jixbeħ il-Mosè, però ovvjament superjuri aktar minnu. Il-Knisja aħna sallum il-ġurnata għadna ngħixu b'din il-konvinzjoni illi iva għalhekk aħna nemmnux għal Mosè jibgħatna għan Ġesu. Mosè jibgħatna għan Ġesu u stess qal illi dall-arranġament ta' patt illi Alla għamel magħkom olut, dak l-arranġament għad jitwarrab għaliex Alla għad jintroduċi relazzjoni ħafna ħjar, ħafna superjuri milli kien dak iż-żmien. Ġesu huwa profeta bħal Mosè jixbħu. Ħanaraw 5 affarijiet kif Ġesu jiġbaħ il-Mosè u allura nistgħu nikkonfermaw illi iva. Ġesu u mhux ħadd ieħor ma Ġesu li diġà der fostna, diġà għex fuq din l-art u diġà wera u ta' diversi provi biex jurina li u dak il-profeta imħabbar minn Mosè. U aqwa minnu għaliex Ġesu nnifsu, pereżempju, f'okkażjoni minnhom meta immultiplika l-ħobs u tema l-eluf ta' nies, u n-nies l-għada feċċawh biex jerġa' jitmagħhom, u Ġesu qalilhom taħdmux għalli kelli jintem, imma dak li kelli jagħtikom bil-bniedem għax fuq Alla qiegħed is-siġil tiegħu. U l-Lut qalulu ma allura x'sinjal, x'miraklu tagħmel biex aħna nemmnuk. Missirietna kienu l-manna fid-deżert. Bħalmu miktub Mosè Tom jieklu ħobs mis-sema. Ġesu korriġihom qalilhom mhux Mosè tawhomkom dak il-ħobs, huwa missieri li jagħtikom il-ħobs mis-sema. U dan huwa l-ħobs ħaj li niżel mis-sema biex kun jikol minnu jgħix għal dejjem. U allura Ġesu qed jgħid li iva Mosè għamel ġubijiet, Alla taħ li għamel ġubijiet fostkom li missirietna kielu l-manna fid-deżert, issa jien huwa il-ħobs vera, il-manna vera li niżlet mis-sema għal-salvazzjoni tal-erwieħ. U allura Ġesu fil-waqt li jiġbaħ il-Mosè huwa wisq aħjar minnu. Okay? Ħanibdew. Mosè kien unzjonat bl-Ispiritu Santu. Alla qiegħed l-Ispiritu tiegħu fuqu dilku qawwieħ bl-Ispiritu Santu biex ikun jista' jagħmel il-ministeru li Alla taħ biex jagħmel. Jekk taqraw l-istorja ta' Mosè għandkom l-ewwel għandkom mill-Esodu l-qudiem figura maġġura fit-Testament il-Qadim, fil-Bibja kollha. Biss ngħidilkom illi il-kodba li kiteb Mosè l-ewwel 5 tal-Bibja, il-Pentateuku ngħidulu, tajjeb, huwa kważi doppju fid-daqs fil-kontenut tal-4 Evanġeli. Tieħdux għalikom għaliex dak huwa l-pedament illi Alla bena poġġa fl-antik, tajjeb, u Mosè għamela ċara illi huwa pedament il għaliex fuqi warajja se jkun hemm profeta aħjar minni. Tajjeb? Mosè kien unzjonat mill-Ispiritu Santu fin-Numri 11 Alla jitkellem ma' Mosè u jgħidlu li jiena ninżel u nitkellem miegħek hemm. U nieħu mill-Ispiritu li għandek fuqek u nqiegħdu fuqhom għaliex Mosè xtaq u kellu bżonn fatti min jgħinu fl-amministrazzjoni fit-tmexxija tal-poplu kollu. U Alla qed jgħidu li nieħu mill-Ispiritu li għandek fuqek. Tajb Mosè kien imsejħ minn Alla apposta biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jaqdi il-ministeru tiegħu. L-istess ħaġa naraw illi Ġesu kien unzjonat bl-Ispiritu Santu. Meta mar biex jitgħammed minn Ġwanni fil-Ġurdan, is-sema kien miftuħ u niżel l-Ispiritu Santu bħal ħamjema fuqu u qgħad fuqu. U Ġwanni mbagħad xehed u qal jiena rajt l-Ispiritu tal-Alla nieżel u joqgħod fuqu. Ftit wara Ġesu nnifsu jidħol fil-sinagoga u
jagħtuh il-ktieb ta' Iżajja jiftħu dak iż-żmien kien scroll li jinfetaħ u sab il-post fejn kien miktub l-ispirtu tal-mulej wa fuqi għaliex hu dilikni jew unzjonani biex inxandar l-Evanġellu lil foqra batni biex infejqel dawk ta' qalbu maqsuma biex inħabbar il-ħelsien lill-mjasrin nibat nagħti d-dawl lill-lomja biex neħles lill-maqsin biex inxandar is-sena mill-qwa mill-mulej. Ara il-ktieb nawlu lura lill-Għaddej u kulħadd bajneħ is-sommati fuqu jistennew jitkellem għallhom illum stess din li għadni kif rajtilkom seħħet f'widnejkom. Jien huwa dak il-Għaddej tal-mulej illi midluk appuntu biex inxandar l-Evanġelu l-foqra. Ġesu bħal Mosè kien midluk bl-Ispiritu Santu, Ġesu kellu il-milja tal-Ispiritu Santu. Il-milja tal-Ispiritu Santu. Fil-perfezzjoni tiegħu fil-twettiq tal-missjoni li Alla taħ Ġesu wettaqa f'obbedjenza perfetta. L-ikel tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda ta' missieru li ntemm ix-xogħol li tagħna nagħmel. U lejlet il-passjoni tiegħu Ġesu refajneħ l-esma u qallu missier jiena temmejt ix-xogħol li inti tajtni biex nagħmel. Ma metta ebda żball, ma kien għamel ebda żball, wetta ir-rieda ta' missieru kompletament, totalment fil-perfezzjoni kollha tagħha. Mosè wkoll kien bħala Għaddej fid-dar tal-Alla eda lill-Alla, però żbalja. Kemm il-darba żbalja u għandna rekordjat kemm il-darba żbalja. Tantu hekk li Alla ma ħalliex jidħol fl-art imwieda fil-Kanan illi hu kien mibgħut apposta biex jinżel l-Eġittu joħroġ il-Lut u wara 40 sena wassalhom sal-fruntiera tal-art imwieda però nnifsu ra minn fuq il-muntanja però ma daħalx fiha. Għaliex? Għax Alla kien dispjaċut bih għax ma bdiex. F'okkażjoni minnhom meta Alla qallu kellem il-blata u joħroġ l-ilma u Mosè sawwat il-blata fil-għadab u fil-korla tiegħu. Allora naraw li t-tnejn huma midlukin bl-Ispiritu Santu però x'differenza? X'differenza? Mosè għandu ħafna x'jallimna. Ġesu huwa l-mudell tagħna ta' Għaddej mibgħut għas-salvazzjoni tan-nies, Għaddej illi obda lill-Alla tant li Alla qal dan huwa ibn il-maħbub li bih ruħi titaxxaq isimgħu lilu. Isimgħu lilu. Anke fil-muntanja ta' trasfigurazzjoni Ġesu ħwejġu saru bojot bħas-silġ u minn der jitkellem miegħu Mosè u Elija. Mosè il-rappreżentant tal-liġi tal-Alla, Elija r-rappreżentant tal-profeti, jitkellmu miegħu u meta Pietru issuġġerixxa illi jibni 3 rejjex ħalli jibqgħu fuq f'dik l-atmosfera tant sabiħa u qaddisa fid-daqgħa u l-ħin ma raw il-ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Għaliex Alla qalilhom dan hu ibn il-maħbub isimgħu lilu. Alla jrid mela l-konċentrazzjoni ta' qlubna u ta' ruħna tkun iva fuq Ġesu Kristu. Mosè ippunta subajh lejn xi ħadd aqwa minnu. Bħalu infatti t-tieni similarità hija l-fatt li Alla nqeda b'Mosè biex jinawgura il-patt tas-Sinaj. Meta għandu patt covenant, tajjeb, ftehim solenni li Alla jieħu l-inizjattiva biex jidħol f'relazzjoni man-nies. U meta ħarġhom mill-Eġittu u waqfu mal-muntanja Sinaj, Mosè tara fuq il-muntanja u rċieva il-kliem tal-patt. U għalilhom x'inhu dan il-patt li Alla għamel magħhom. Jien l-mulej Alla tagħkom li ħriġtkom mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar u għalhekk m'għandux ikolkom Alla toħra qudiemi tagħmlu b'taxbija u l-10 kmandamenti kif nafuhom illum li għadhom jgħoddu sal-lum għax dik ir-rieda morali tal-Alla kien Mosè iva illi Alla oġbu jinqeda bih biex jinawgura biex jintroduċi dan il-patt. Aħna llum insejħulu il-patt l-antik. Għaliex? Għax skada. Għax Alla introduċa xi ħaġa aħjar. Kien tajjeb
Imma Alla għandu xi ħaġa superjuri. Baħa naraw kif Mosè kien propjament dak li Alla bih introduċa dan il-patt tas-Sinaj ngħidulu. Fl-Esodu 24 wara li tom diversi kmandamenti, ordinanzi u statuti li biex jgħixu bihom u l-10 kmandamenti fuq kollox. Fl-Esodu 24 vers 6 Mosè ħanofs id-dem u qiegħdu fi bwieqi u raxxax in-nofs liħor tad-dem fuq l-artal u ħal-ktieb tal-patt fejn kien hemm l-ordinanzi u l-kmandamenti tal-Alla, ħal-ktieb tal-patt u raħ quddiem il-ġema tal-poplu u qal dak kollu li qal il-mulej nagħmluh. Skużawni, ħal-ktieb tal-patt u raħ quddiem il-ġema tal-poplu u qalu, jiġifieri n-nies qalu, dak kollu li qal il-mulej nagħmluh u nisimgħuh. Mela Alla resaq l-poplu f'dihom u rihom il-ħina tiegħu u issa n-nies qegħdin jirrispondu għal dik il-ħniena billi qegħdin iwedu lil Alla illi jobduh. Aħna nafu li kisruh il-patt, mhux vera. Bl-idolatri u d-diżobbedjenza tagħhom. Ma huma qegħdin iweduh illi jagħmluh u Mosè ħad-dem u raxxu fuq in-nies u qal araw id-dem tal-patt li rabat il-mulej magħkom fuq dal-kliem kollu. Ma nissa l-Iżraeliti l-lut kienu f'lega, f'ftehim, f'patt mal-ħallieq tas-sema u l-art, ma' Jahwe illi salvom mill-jasar tal-Eġittu. Mosè inawgura l-patt billi raxxax id-dem fuq, bil-dik tal-iżżopu u n-nies prattikament waqda l-qtar tad-dem biex simbolikament jifmu li huma issa jinsabu f'patt ma' Alla. Interessanti kif Pietru f'waħda mill-littri tiegħu jgħid li aħna imsejħin minn Alla. Imsejħin minn Alla biex nisimgħu minn Ġesu Kristu u nitraxxu b'demmu. Nitraxxu b'demmu. Irid jifakkarna, anzi apposta juża dal-lingwaġġ biex ifakkarna li bħalma Mosè inawgura l-patt fl-antik, issa għandna patt ġdid, aħna mraxxin mhux bid-dem tal-bdabat u tal-oġġiela, ma bid-dem ta' Ġesu Kristu li biħanna il-maħfra. Mela Ġesu ġab u introduċa il-patt mill-Kalvar. Lejliet il-passjoni tiegħu Ġesu inġabar mal-apostli tiegħu u qasam il-ħobs u qalilhom dan huwa ġismi moti għalikom għamlu dak tifkija tiegħi, mbagħad qabad il-koll il-kies it-tazza tal-imbit u għal dan u id-dem tal-patt, dan huwa il-patt il-ġdid f'demmi. Dan huwa l-patt il-ġdid f'demmi għamlu dak il-darba tixorbuh tifkira tiegħi. Il-patt il-ġdid f'demmi. U allura Ġesu hawnhekk jagħmilha ċara li iva introduċa patt ġdid. Patt illi anke Ġeremija kien ħabbar illi għalli jagħmel patt aħjar, mhux bħal patt li għamilt magħhom meta ħriġthom mill-art tal-Eġittu, dak il-patt kisruh, ma semgħux minni. Ma dan huwa l-patt li għamel magħhom. Fi ħtijietom u fid-nubietom jiena ma niftakarx aktar. Ma jgħalmux aktar wieħed li oħra jarfu l-mulej għax il-kol kemm huma jarfuni. Mill-kbisa żej fosthom jgħid il-mulej. Għax fi ħtijietom u fid-nubietom jien ma niftakarx. Huwa patt superjuri, patt li jagħtina aċċess dħul liberu fil-preżenza tal-Alla għaliex marret il-ħtija. Il-ħtija tagħna issamret mas-salib. Għandna l-maħfra. Huwa patt ta' bilħaq superjuri. Tant illi litra lil-Lut kapitlu 8. Vers 5 jgħidilna illi kull ma ġara fl-antik fi żmien Mosè u wara dawn iservu bħala eżempju u dell tal-ħwejx tas-sema. Bħalma kienu mussi Mosè minn Alla meta kien se jibda jagħmel it-tabernaklu ara għallu li tagħmel kollox skont ix-xbija li kienet murija lilek fuq il-muntanja. Missa għala ministeru tant ola daqskemm ukoll huwa l-medjatur ta' patt aħjar. Ġesu għandu ministeru ola, introduċa patt aħjar li huma mibnija fuq wedi aħjar. X'inhi l-weda maġġura tal-patt ġdid hija il-maħfra li aħna ngawdu il-kanċellazzjoni sħiħa u totali tad-dubiet tagħna. Grazzi għal sakrifiċċju
ta' Sidna Ġesu Kristu. Luk 9 vers 15 jgħid ukoll għalhekk Ġesu huwa il-medjatur ta' patt ġdid biex permezz tal-mewt li ndaħlet għal fidwa tal-ħtijiet li saru taħt l-ewwel rabta dawk li huma msejħin jieħdu il-weda tal-wirt ta' dejjem. Ġesu miet mhux biss għan-nies li ġew wara il-mewt tiegħu, ġew aħna, ma wkoll qabel. Allak ħafer lil Mosè u lil-nies fl-antik għax kien jaf ben ċert il-Ġesu kellu jmut fuq is-salib. Għalhekk jgħidlek hawnhekk illi għal fidwa taħtit li saru taħt l-ewwel patt. Għax hawnhekk jispjega jgħidilna li d-dem tal-bdava titoloġġiela impossibbli li neħħu d-nubiet. U tagħmel sens. Dem ta' bima jista' jneħħi l-dnubiet? Le. U d-dem tal-ben talla illi neħħi l-dnubiet. It-tielet similarità bejn Mosè u Ġesu. Mosè mexxa lill-Iżrael il-barra mill-jasar tal-Eġittu. Anke forsi ma rajniex fil-Bibja nfisha xi film rajna fejn Mosè ntbagħat l-Eġittu tajjeb l-10 kastigi fuq Farun, fuq l-allat u l-idolatrija tal-Eġittu, il-pajjiż spiċċa ħerba, meta allura Alla qatel l-ewwel imwieled minn kull familja li ma kellix id-dem ċappas mal-bib il-Farun qal daqshekk. U allura mhux bagħthom keċċihom il-barra mill-art. Keċċihom fejn qabel irreżista u baqa' jwebbes rasu, jkompli jwebbes rasu. Fl-aħħar il-lut ħarġu mill-art tal-jasar biex ikunu poplu partikolari għal Alla, poplu magħruf, poplu illi jinaraf li huwa l-poplu tal-Alla. Liberi għalih. Tajjeb, meta Mosè kien għadu raj fil-Midjan, Alla derlu fil-siġra taqbad mingħajr ma tinħaraq u għallu inżilt għalhekk biex neħlisom. Alla qed jitkellem, qed jgħid il-Mosè ġbeħsibu jagħmel, inżilt għalhekk biex neħlisom minn l-Eġizzjan u ntellaħħom minn dik l-art fart tajba u wiesa. Art li tnixxi l-ħalib u l-għasel. U s-sara l-ajat ta' Wlied Iżrael wasal sa għandi. Alla mimli kumpassjon mimli ħniena, tajjeb, issa wasal il-waqt illi jintervini u jeħles lill-poplu tiegħu. Jirrajtu koll il-moħrija li bija l-Eġizzjani qegħdin jaħqruhom u għalhekk ejja issa u nibatek għand Farun biex int toħroġ il-poplu tiegħi u li Iżrael mill-Eġittu. Mela fl-istess nifs għal qed jgħid jiena nżilt biex noħroġhom u issejjaħ nibgħat lilek biex toħroġhom int. Tindraw? Wa Alla li qiegħed jifdi, ma qed jifdi permezz ta' Mosè. Mosè inkunu korretti jekk insejħulu Mosè huwa feddej. Mosè huwa feddej huwa wieħed illi jeħles lil ħaddieħor mill-jasar. U infatti hekk tagħmel. Niżel l-Eġittu flimkien ma' Arun u finalment il-Lut ħarġu bil-ħwejjiġhom, buliedhom, bil-ġojjelli li tawhom l-Eġizzjani u l-ħaġar prezzjuż tagħhom u ħarġu biex igawdu l-libertà li tom Alla. Kristu feda lill-poplu tiegħu fidwa wisq aktar importanti għax hija fidwa mid-dnub. Hija fidwa mid-dnub, id-dnub ħaqqu l-infern, ħaqqu l-kastik etern, però Kristu ħelisna minn dak il-kastik. Kristu ħelisna mis-saħta ta' dnub, ħelisna mill-kundanna ta' dnub, mill-ħtija ta' dnub. Tant illi aħna issa fejn qabel konna marbutin biex naqdu l-xitan. Mingħajr ma rrealizzajna għax tant kienet gravi s-sitwazzjoni. Illi konna l-sira ta' xitan mingħajr ma konna nafu. Niftaħru aħna nistgħu nagħmlu rridu qabel ma konvertejna x'hekk konna, niftaħru nistgħu nagħmlu rridu ħadd ma jindaħalli. Konna l-sira tax xitan. U Kristu ħelisna minn dak il-jasar. Jekk liben jagħmilkom ħelsin, tkunu ta' bilħaq ħelsin. U llum nafu x'ġifieri. Il-ħelsien li nistgħu naqdu lil Alla bla biża' il-jiem kollha ta' ħajjitna. Pawlu jiddikjara fil-Kolossin 2:15 illi Kristu waqqa
aċċajt il-prinċipati u s-setat billi rebaħ, billi ħareġ rebbieħ fuqhom bis-salib tiegħu. Kristu ħelista mill-iskjavitu mhux ta' Farawni għal kemm kien wieħed qalil u ħadd ma jixtieq ikun il-sir ta' ħadd. Kristu ħelisna mill-iskjavitu wisqar, l-iskjavitu sataniku. U ħelisna biex jistabbilixxi relazzjoni ġdida u ħajja ma' Alla il-Missier. Dak huwa l-għan tal-bniedem illi jaraf il-Alla u jgawdih min issa. Ġesu tana din il-libertà u allura bija aħna li nemmnu fih, aħna li ġrejna lejh biex insibu il-ken tagħna fih, nistgħu nidħlu fil-preżenza tal-Alla mingħajr biża' jew twerwir. Lut 10 jispjega dwar din il-konfidenza għaddisa li tagħna li repilna Ġesu Kristu. Meta jgħidilna fid-dnubietom u fiħtietom jiena ma niftakarx aktar dik il-weta talla. Nemnuha, inħadnuha, hija għażiża lina. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx iżjed offerti għad-dnub. Mela ħudi, billi għandna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju bid-demm ta' Ġesu, bit-triq ġdida u ħajja li fetaħ għalina minn ġolvelu ġifier ġismu. U billi għandna qassil kbir għadra boħra Ġesu fuq id-dar talla. Ħanersqu b'qalb sinċira bil-milja kollha tal-fidi. Il-fiduċja tagħna esklusivament f'Ġesu Kristu kompletament fih għandna il-konfidanna l-assigurazzjoni li nersqu lejn Alla u Alla jilqan, Alla jħaddanna miegħu. Nkunu kapaċi ngħidu bħal Ġwanni ara li ma mħabba xerret fuqna il-Missier biex nissejħu li talla, aħna uliedu, aħna parti mill-familja tiegħu. Il-Bibja sejħilna ċittadini ta' smawiet minn issa. ċittadini ta' smawiet mhux aktar orba, mhux aktar frustieri, mhux aktar barranin imma nies tal-istess belt mal-qaddisi. Da kollu għadha boħra minħabba il-fatt li Kristu feda lill-poplu tiegħu. Xwejja xmun fit-tempju meta qabad lil tarbija Ġesu fil-fidejh u l-Alla qallu issa mulej tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem għax għajnejha raw is-salvazzjoni li inti ħejjejt quddiem il-poplu kollha. Dawl għall-ġentili u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Anke xmun għaraf illi f'dik it-tarbija Ġesu kellu l-fidwa tiegħu. Ir-raba' simelarità bejn Mosè u Ġesu. Mosè fil-liġi rrefera għal sakrifiċċju tal-ħaruf biex ġib il-fidwa. Il-fidwa issaħ permezz tas-sakrifiċċju. Wieħed mill-kodba, wieħed mill-5 kodba li kitab Mosè, kważi kollu kemm hu jirrigwardja sakrifiċċji. Levitiku. Prova aqrah xi darba. Il-Levitiku huwa għandek is-sistema kollha ta' sakrifiċċji diversi. Tajjeb il-lut kienu obbligati li joffru biex kontinwament jiftakru illi Alla qed jipprovdi maħfra permezz tal-ħaruf. Anke minn dak il-lejl li huma ħarġu mill-Eġittu. Alla qal il-Mosè x'għandhom jagħmlu, joqtlu ħaruf bla teba biex ikun bħal Ġesu. Bla teba, bla difett, joqtluh kull familja, jekk il-familja tkun żgħar tingħaqad ma' familja oħra, ma jimpurtax. Tajjeb, jikluh bil-għaġla, weqfin, bil-bastun fidejhom, bil-ħxejjex morri, hemm ħafna istruzzjonijiet. Però l-aktar ħaġa importanti kienet li għabdu dak id-dem tal-ħaruf u idelkuh mal-ħisrejn u l-koxox tal-bib u l-anġlu tal-mulej, l-anġlu tal-irda meta jgħaddi jibqa' dej meta jara d-dem. Jibqa' dej, pass over, dik il-passover, jibqa' dej. Fejn Alla jara d-dem tal-ħaruf jibqa' dej il-ġudizzju tiegħu ma jaqax. U dinja il-fidi tagħna. Għalhekk nifirħu nitennew Ġesu Kristu għax nafu li bħalma Mosè ordnalhom biex idelku l-bieb tad-dar tagħhom bid-demm, hekk ukoll il-qlub tagħna issa huma msoffin bid-demm ta' Kristu. Ġon Battista, meta ra Ġesu Kristu ġej lejh x'qal, araw, dan huwa l-ħaruf talla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dawk kollha li jixtiequ li jsibu tindif minn għand Alla, għand Ġesu jdu jmorru. Għand Ġesu. Il-ħaruf ta' Alla
Mhux ħaruf li jien battu mill-merħla tiegħi issa, battu mill-merħla tiegħi u qtiltu ċappast il-bib, le. Huwa l-ħaruf li provda Alla nnifsu. Huwa l-ħaruf li Abram ra minn qabel meta ibnu saqsih missier għandna il-ħatab u għandna il-nar, però fejn huwa l-ħaruf tas-sakrifiċċju? U Abram għallu ibni, Alla nnifsu jipprovdi is-sakrifiċċju, il-ħaruf tas-sakrifiċċju. U Alla provdih, Jahwe jire. Xi tfisser Jahwe jire, il-mulejat jipprovdi. U fil-milja ta' żmien, meta wasal fil-milja ta' żmien Alla bagħat libnu mwieled minn mara, mwieled taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi. Kif dihom bħala l-ħaruf tal-Alla. Il-ħaruf maqtul, il-ħaruf is-sagrifikat. Pawlu meta spjega lil Korintin għaliex għandna ngħixu ħajja qaddisa u ġusta fuq bidjazza l-Alla. Għax aħna il-mifdin tiegħu. L-ewwel Korintin 5 vers 7 isimgħu. Natfu mill-ħmira qadima biex tkunu għaġna ġdida. Għax intom bl-ħmira. Għax ukoll Kristu li huwa l-Eid tagħna, li huwa il-Passover tagħna. Araw l-istampa sabiħa. L-anġlu jgħaddej u joqtol l-ewwel imwieled fejn ma jarax id-dem. Fejn jara d-dem jibqa' għaddej. Issa qed jgħid Pawlu, Kristu huwa l-Eid tagħna. Kif se niskapulaw? Kif se nevitaw il-ġudizzju tal-Alla? Billi għandna l-Kristu. Is-sagrifikat għalina għalhekk mela ħanagħmlu l-festa mhux bil-ħmira l-qadima, lanqas bil-ħmira tal-ħażen u d-deni, imma bil-ħobs, bil-ħmira tas-safa u s-sewwa. Jekk bil-ħaq rridu niċċelebraw il-festa. Il-festa unika li Alla tagħna biex niċċelebraw biex nifirru li tennew qudiemu hija li niċċelebrawha bil-ħobs bl-ħmira tas-safa u s-sewwa għaliex Kristu fdina biex ngħixu għalih. Biex flok ma nkunu lil-sira tax-xitan inkunu lil-sira tiegħu. U da mhux lingwaġġ ġdid għalikom, mhux versa. Inkunu lil-sira tiegħu. U ċoj inkunu ta' bil-ħaq ħelsin. Ta' bil-ħaq liberi. Anke fil-ġenna. Nafuha ben ċert jekk naqraw l-Apokalissi illi l-qaddisin fis-sema jibqgħu jiftakru aħna se nibqgħu niftakru miex għaddejna fuq l-art u kif Kristu fdina. U aħna ħankunu ninsabu l-ġenna appuntu il għaliex storikament Kristu miet fuq il-Golgota. Revelazzjoni 7 vers 14 sabiħa immens. Għallu dawn huma dawk li qed jara kotra kbira ta' nies, dawn huma dawk li ġew minn tiġriba kbira u ħaslu l-bieshom u għamluhom bojod bid-dem tal-ħaruf. Ġesu fil-ġenna jibqa' magħruf bħala il-ħaruf. Aqra l-Apokalissi kollha u taraw illi Ġesu jissejjaħ il-ħaruf, il-ħaruf, il-ħaruf jien kollu. Fl-eternità ħanibqgħu nafuh bħala l-ħaruf, għalhekk huma quddiem it-tron tal-Alla u jaqduh lejl u nar fit-tempju tiegħu dak li qed fuq it-tron jammar fosthom ma jkollhomx aktar ġuħ, lanqas aċċ, lanqas tiddi x-xemx fuqhom, lanqas ebda sħana tikwi, għax il-ħaruf li hu f'nofs it-tron jirajhom u għarraj tagħhom, ġifieri jmexxihom lejn ejjun ħajjin tal-ilmijiet u għalla jimsaħ id-dmuħ kollu minn għajnihom. X'inhi dil-barka, dil-beatitudni, din il-meravilja ta' salvazzjoni? Minħabba il-ħaruf, minħabba il-fatt illi Kristu fdina il-għaliex Alla ħattru biex ikun il-ħaruf tagħna. L-aħħar similarità hemm iżjed, però ovvjament il-ħin limitat. L-aħħar similarità ħansemmilkom Mosè fedelment għadda l-liġi lill-poplu. Alla taħ il-liġi, għallu x'joġbu, għallu x'jistmer, u Mosè saħansitra kiteb 5 kotba twal biex iqiegħed il-pedament ta' din hija rrieda tal-Alla, din hija rrieda tal-Alla. Għan-nies kollha illi jridu joġbu lill-Alla. Mosè fedelment għadda l-liġi għallima, irrepetija, iktib ta' Deuteronomju illi prattikament huma 3 diskorsi li Mosè għadda lill-Lut qabel miet. Meta kien xieħ ġifi 120 sena u jikteb dal-ktieb appuntu biex
jerġa' jtennilhom, ifakkarhom l-obbligi tagħhom quddiem Alla. Mela Mosè fedilment għadda liġi l-poplu għallimilhom esiġa li tkun obduta. Jekk intom tobdu l-mulej Alla jberikkom, jekk intom ma tobduhx twarbu minnu tinsewh Alla jisħitkom. Tkunu lajb u l-mistħija tal-popli kollha. Kemm il-darba Mosè jgħallem u jfakkarhom l-obbligi tagħhom. Deuteronomi 7 pereżempju vers 9. Fejdilhom kun naf mela l-mulej Alla tiegħek huwa Alla tkelmtu li jżomm il-patt tiegħu u t-tjieba tiegħu sal-elf nisel ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu mhux dak huwa l-ftehim? Alla jżomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu u jirrott minnu fih lil min jobodu dak li jistħoqlu biex jeqirdu ma jitlifx żmien ma min jobod iżda minnu fih rodlu. Għalhekk ħares il-komandamenti u l-istatuti u l-ordinanzi li qed nagħtik illum biex tagħmilhom. Ħarishom għax dik ħajtek jgħidilhom. Ħarishom għax dik hija l-barka tiegħek. Kapitlu 10 tal-istess ktieb vers 12. U issa Iżrael x'irid il-mulej Alla tiegħek minnek? Ħlief li tibżam il-mulej Alla tiegħek biex timxi fit-triqat kollha tiegħu, tobbu, taqdil il-mulej li huwa Alla tiegħek. Qalbek kollha u bruħek kollha u tħares il-komandamenti tal-mulej u li ssatu mhux nofshom mhux kat parti minnhom kollha kemm huma mal-ġid tagħna. Ħarishom. Tħares il-komandamenti tal-mulej li llum qiegħed nagħtik għall-ġid tiegħek. Mosè anke irraġuna man-nies u qalilhom isma' huwa profitabbli jaqblinna fl-aħħar mill-aħħar illi nobduh lil Alla. Ġovanni jgħid fl-ewwel kapitlu tal-Vanġelu tiegħu il-liġi ngħatat permezz ta' Mosè. Tafu, il-liġi ngħatat permezz imma l-grazza u l-verità ġew permezz ta' Ġesu Kristu. Ġesu introduċa xi ħaġa wisq aħjar milli sempliċement liġi li jekk ma tobdiex tinsab fit-trabel. Ġesu għallimna bl-Ispiritu tiegħu dik il-liġi nieħdu pjaċir nagħmluha. Waħda. Ġwanni qal il-liġi tal-Alla mhijiex tqila, mhijiex peża, mhix madmat kiefer li joqtlilna l-gost tal-ħajja, meta aħna nimxu fil-liġi tal-mulej, tajjeb, dak huwa l-pjaċir tagħna. Dik għal-għaxqa tagħna. Pawlu qal jiena nitenna fil-bniedem ta' ġewwa bil-liġi tal-Alla. Ġesu jgħallimna l-liġi, tajjeb, Ġesu ġabilna l-grazzi tal-Alla, imma xorta waħda bħal Mosè jgħallimna l-liġi. Jgħallimna l-liġi. Aqraw il-politika tiegħu fuq il-muntanja Mattew 5 sa 7. X'jagħmel hemmhekk Ġesu? Jiżvolġi l-liġi, jispjegalna l-liġi tal-Alla. Jikkoreġija minn żbalji komuni li nies kif ħarsu lejha. U jgħid li mhux biss dak li jidher minn barra tox ma jfissirx li ma ddaħħalx stallet fl-istonku ta' xi ħadd. Imma jekk tobodu anke tbejjed f'qalbek kontrih, anke kien indifferenti lejh, qed tobodu. L-istess ħaġa l-adulterju ma jfissirx li huwa lat innifsu, imma anke x-xewqa ħormana, x-xewqa immorali meta tħares lejn mara oħra jew raġel ieħor. Ġesu enfasizza l-liġi tal-Alla. Għax ġie appuntu biex jiksibna jagħmilna poplu ta' Alla illi ninsabu żelużi biex nobdu lil Alla missiena. Ġesu huwa aħjar minn Mosè però għaliex fil-waqt li Mosè qal din hija liġi tal-Alla għamluha, Ġesu jagħtina l-ħila biex nagħmluha. Ġesu jagħtina l-abilità biex nagħmluha. Jiena d-dielja l-vera, intom il-frija, jibqgħu fiha, jibqgħu f'relazzjoni miegħi, jibqgħu nxuq qrib miegħi biex tagħtu l-frott tagħkom li jkun ta' glorja għall-missier. Tajjeb? Fil-waqt li dejjem għamilha ċara illi Ġesu ma ġiex biex iwarrab jew inneħħi l-liġi tal-Alla. Ma ġejx biex nwarrab, ma ġejx biex nwettaq. Kemm jibqgħu smewtu l-art daqshekk ieħor, jota waħda jew nitfa' waħda mill-liġi ma titneħħiex. Għalhekk kull min jgħallem lil ħaddieħor biex jikser wieħed mill-iżgħar mandamenti tal-Alla, dan huwa ħajkun l-iżgħar fis-Safran Smawwiet. Imma min jagħmel u jgħallimhom dan ikun kbir fis-Safran Smawwiet. Ġesu dejjem
dejjem bħalma hu nnifsu kienet l-għaxqa tiegħu li jobdi lill-Alla lid-dixxipli tiegħu lil dawk li jridu jkunu jsiru bħalu jixbħuh riedhom li jobdu wkoll il-liġi tal-Alla għal barka tagħhom stess. Għal barka tagħhom stess. Meta taqra tħares Mosè profeta uniku, trement. Tajjeb? Bibda jidinna laħat ma ġi qablu aswarajħ meta ġi Ġesu Kristu saret evidenti mill-ewwel illi dan il-profeta akbar minnu imma jixbħu huwa proprjament Ġesu Kristu. Għaliex litra l-lut ukoll tgħidilna li Alla f'bosta drabi u b'diversi manjieri kellem il-missirijietna matul is-sekli tajjeb b'viżjonijiet ħolm bil-kelma diretta tiegħu diversi modi. Ma f'dan l-aħħar jiem kellimna b'ibnu li jagħmlu l-werriet ta' ħwejjeġ kollha, ġifi aħjar minn ibnu qed jirraġuna m'hemmx. Issa li ibnu der fostna tajjeb u li huwa d-dija tal-glorja tiegħu, ix-xbija perfetta tal-persuna tiegħu. Li jżomm il-ħwejjeġ kollha bil-kelma tas-seta tiegħu wara li bih innifsu naddaf dnubietna qagħad bil-qiegħda fuq l-eminija tal-majsta fis-smawiet. Ġesu ġie biex iwettaq missjoni, il-missjoni wettaq b'suċċess. Kisbilna l-purifikazzjoni mid-dnub. Kisbielna l-maħfra. U issa qiegħed bil-qiegħda fuq l-eminija, ġifier ix-xogħol tiegħu lestih u lestih b'suċċess. Mosè kien il-bidu, Ġesu huwa t-tmiem tal-fidi tagħna. Għalhekk naraw din in-nota ta' finalità. Importanti ħafna, nota ta' finalità. Ġifieri Mosè għalilhom li għad jidher profeta akbar minnu, issa ġie dal-profeta warah min ġej ħadd. Warajh u nnifsu ġej fl-aħħar tad-dinja, fit-tmiem biex jagħmel ħaq mill-bnedmin, mill-ħajjin u mill-mejtin. U Ġesu allura fl-aħħar kelma illi qal pubblikament għall-inqas kont kif jirrekordjalna Ġwanni fil-Vanġelu tiegħu. L-aħħar kelma illi għalinna. Jekk xi ħadd jisma' kliemi u ma jemmnux, ma nagħmilx ħaq minnu. Għax ma ġejt biex nagħmel ġudizzju mid-dinja. Iżda ġejt biex insalva d-dinja. Min warrabni u ma jilqax kliemi għandu wieħed li jagħmel ġudizzju minnu. Il-kelma li jiena qed dik tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Kif qal propjament Mosè meta qallhom jekk intom ma tisimgħux tkunu maqtuwejn il barra mill-poplu. U l-istess ħaġa qal Pietru meta l-udjenza tiegħu qalilhom illi kull ruħ li ma tismax lil dak il-profeta tinqeret minn fost il-poplu. Id-destin etern tagħna l-infern jew ġenna jiddependi x'nagħmlu bil-kliem ta' Ġesu. X'nagħmlu bil-messaġġ li waslilna. U ppreżenta lil nnifsu bħala mhux biss il-profeta kbir, mhux biss bħala s-sultan li introduċa s-salta talla, ma wkoll bħala l-qassis il-kbir li jagħmel offerta waħda effettiva għal dejjem li bjana l-maħfra. Nemmnuh il-Ġesu. U għat-tama kollha tagħna. U fl-aħħar jum dak li aħna nkunu smajna bħala l-kelma tiegħu. Kif irreaġixxejna għalija, kif irrispondejna għalija, jiddetermina id-destin etern tagħna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now